Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna u l-Ministru għall-Għawdex Justin Caruana laqgħu lil diversi rappreżentanti tas-setturi ekonomiċi Għawċin sabiex jiddiskutu l-potenzjal ta' investiment Ċiniż f'Għawdex. Il-Ministru Cicluna qal li huma ħafna delegazzjonijiet u anke investituri li jżuru Malta biex jiddiskutu l-investiment, madankollu huma ftit li jmorru f'Għawdex u jaraw bajnejhom il-potenzjal li toffri din il-gżira. L-iskop illum kien li għandna delegazzjoni Ċiniża importanti ġejja pajjiżna u membru l-coordinator ta' din id-delegazzjoni oġoba illi tilqa l-istedina tal-Ministru u tiegħi li tiġi Għawdex tisma' minn nies fil-business dwar Għawdex x'inhu l-potenzjal tiegħu u l-opportunitajiet tal-investiment. Il-Ministru Justin Caruana qalet li l-Ministeru għall-Għawdex għaddej b'ħidma sfiqa biex jiġi attirat aktar investiment dirett barrani lejn Għawdex. Dam diversi modi permezz ukoll anke ta' kollaborazzjoni ma' ministeri oħrajn biex ikollna wkoll delegazzjonijiet ta' business people tal-komunità kummerċjali biex ikunu jistgħu jesploraw investiment ġewwa Għawdex. Saħqet li eżerċizzi bħal dawn u li fihom jikkonkorru entitajiet u persuni mis-settur kummerċjali f'Għawdex ikompli jwassal messaġġ b'saħħtu li Għawdex huwa post miftuħ u lest jilqa' aktar investiment barrani. Wara din il-laqgħa, il-Ministri Cicluna u Caruana akkumpanjaw lill-koordinatur tad-delegazzjoni u żaru numru ta' proġetti boqsma ekonomiċi diversi fuq il-gżira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.